Dan il-programm huwa adattat għal kull età. The Local Traveller jixtieq jirringrazzja lil Visit Malta, Gazan Mamo Insurance, Coke Zero, Kia by Motors Inc., Ministeru għall-Ekonomija u l-Industrija u l-Kunsill Malti għall-Arti. Żewġ tibliet, żewġ djar storiċi u n-nies li jgħixu fihom fil-programm tal-lum. Fil-belt kapitali antika tal-Indina, fost binjiet storiċi illi għaw madwarna dejjem kienet taffaxxinani faċċata minn dawn illi kienet propju din. Din hija dar residenza medjevali li oriġinarjament kienet tal-familja nobli Falson, infatti għalhekk għadha msemmija Palazzo Falson. Grazzi għal Fondazzjoni Patrimonju Malti, illum residenza bħal din ta' nobiltà Maltija nistgħu ngawduha aħna il-pubbliku Malti u barrani. Bonġo, Claire. Tajba ħafna, grazzi. Serenità u xi ġmiel. Dana għalija jiena huwa post li meta tiġi apparti li mmur lura fi żmien, nitfa' daqsxejn serenità fil-ħajja maġla u cluttered ta' kuljum, vera? Eżatt. Infatti huwa privileġġ anki li taħdem hawnhekk aħseb wara min jiġi apposta biex jara dal-ġmiel li għandna. Huwa teżor illi ilu hawnhekk 800 sena. Hija dar, allura tħossok li inti qed tiġi mill-qoħġo dar ta' xi ħadd, għax dinha kienet dejjem kien hawn familji li jgħixu fiha matul iż-żminijiet u l-aħħar familja kienet il-familja Gollchers li kienu ir-raġel u l-mara Olef u Nella u mbagħad peress li ma kellhomx it-tfal ħallewha għall-pubbliku, ġifieri filantropiċi ta' vera. Allura meta inti għandek dar antika Maltija, għandek il-valur ta' l-arkitettura. Ġifieri naraw kif kienu jibnu, kienu bravi ħafna, kienu jafu jibnu. Ġifieri għalhekk hawn ċertu serenità wkoll. Għaliex il-qalba tad-dar dejjem kienet il-bit ħanterna. U infatti inti qed tgħid kienu jafu jibnu, naħseb il-prijorità tagħhom dak iż-żmien kienet iddur ma' spazju li jikkrea serenità, jiġifieri bħala dar mhux ħadd tagħmel palazz biex tkun abitabbli biss, imma ħadd tagħmlu biex jikkumplimenta il-paċi u s-serenità tinħass fil-fatt. U l-arti li tik il-paċi, sintendi u monija jiena looking forward ħadd tiddawwar niftit. Iva, minn fejn nibdew? Bdejna minn fejn li żied parti li Arjuża. Arjuża għandek id-dawl naturali, meta d-dawl li fuq anki l-ġebla Maltija, għandek ukoll partijiet fiha fejn dejjem iżdiedu matul iż-żminijiet, jiġri hawn mhux dejjem kien hekk 800 sena ilu, ovvjament anki bħala daqs kienet ħafna kbar issa hija iżgħar. Imma Olef Gollchers peress li hu kien artist u jħobb ħafna anki l-istorja u l-arti, meta kien isifer u jogħġbu xi ħaġa barra minn Malta kien qisu biex ngħidlek jagħmel bħala. U hawnhekk proprju għandna dil-fontana mhux ġabha minn barra. Dina kien ġew monasteru, hemm ħafna kolonni, dan huwa monasteru ġifieri ġewwa Sqallija. U għġbitu d-disinja u mbagħad saret biex issir. Imma kollox bċertu gusto. Ġifieri mhux sempliċement poġġi fontana
Allora tikkumplementat il-kumplament tad-dar. U saru ħafna tibdiet bħal meta nagħmlu aħna meta tidħol ġo dar ġdida tibda żid l-affarijiet tiegħek. Aħna nbidlu l-portier, u dan kien jagħmel funtana, u l-ispazju. Ġifieri, allura li għandu sabiħ Palazzo Falson meta tiġi fih bħal anki palazzi oħrajn li għandna Malta, illi tara l-arti dekorattiva. Ġifieri tara daw l-affarijiet motivi anki, per eżempju, diżinni. Da, bħalu issib per eżempju Firenze, issib ġo djar jew palazzi oħra simili. Allura u kien qiegħed jipprova jimporta dawn l-idejat. U hija wkoll anke xi ħaġa li għandna aħna l-Maltin, illi aħna bħala poplu vera Maltin, imma għandna ħafna influenzi bħala individwi vera bħala Maltin minn barranin. Ma bat għandek affarijiet, Claire, li huma ċangatura, għandek affarijiet li huma ta' Malta, għandek is-sena tal-binja, ġiri għandek ħafna affarijiet li huma mbagħad tradizzjonalment Maltin. Claire, din hija l-iktar parti antika tal-mużew. Ġifieri meta aħna għedna 800 sena. Binja oriġinali din kienet binja biċċa minnha għax imbagħad kif qed ngħidu dejjem ikun hemm it-tibdil. U wieħed mill-ewwel jinduna kemm saru tibdiliet u meta sar ir-restawr minn Fondazzjoni Patrimonju Malti, ħallejna wkoll biex ngħidlek x'kien qed jiġri billi ħallina affarijiet mikxufin biex inkunu nafu l-għoli tas-saqaf kif kien f'ċertu żmien u mbagħad ollew iktar. Allura għandek ħafna anki arkati biex iżommu is-saqaf imma għandek isek ħafna affarijiet għaddejjin. Ħafna. Hawn l-artifatti wkoll li qed ninnota ta' perjodi differenti u xekk żgur. Iva, dina hija ngħidula refectory. Din hija rifettorju. Rifettorju għax kien ikollok mejda twila hawnhekk u jkollok ħafna nies. Bħalma konna nkunu l-iskola kollha spiċi fuq mejda twila. Ġieri qegħdina tiseħħ rifettorja. Għaw diversi affarijiet ħelwi li wieħed jista' induruhom. Imma kurzita di qabel tgħidli dik, dik x'inhi? Jole ma tixtaq. Għax dik ma toqgħodx kwieta mpoġġuk hemmhekk. Jew kienu idendlu l-affarijiet tal-li kelli ġibuhom minn isfel kien hemm il-ċina. Dik qiegħda biex turi wkoll il-foundations kif kienu ġifiri għandek il-ġebel ta' daqsijiet differenti, ma nafux fej kienet twassal, probabbli kienet anki kantina, allura ħallina parti minna mikxufa biex wieħed jara, u ġin meta jkollna tfal ngħidulhom tmissu xejn. Mhux vera tfal għamilti, lejha jmorru żgur, eżatt tfal tiskanta. Imma huwa post sabiħ ukoll anke li jkun hawn it-tfal, Infatti jkun hawn ħafna tfal hawnhekk meta tagħmlu diversi attivitajiet. Għax nagħmlu attivitajiet speċjali l-ispazji tal-mużew mhumiex qegħdin biss biex nuru l-affarijiet li hawn bħala kollezzjonijiet, imma anke nużawhom biex it-tfal ikunu qed jagħmlu xi ħaġa ġo ambjent bħal dan. Dejjem relatata mal-arti, mal-kultura tagħna, imma jkunu adattati għalihom. Meta kien sar restawr, inkixef dan il-bib, dak kien magħluq. U din hija proprju il-bib ta' barra antik li kien hawn qabel. Ġifieri parti biżjuda. Din kien ħares, ekku, din kien ħares ej barra. Għal fuq it-triq. Infatti hawn ukoll biex ngħidlek toqob fil-ħitan fejn juri li kien jidħol il-bib biex jissakkar biex serratiet dak iż-żmien. Din tiġi l-armerija, jiġifieri. Kif qed tara ġibarna dawna kienu f'postijiet differenti ġoddar imdendlin, però mbagħad meta dan inbidel għall-mużew, ġibarna l-affarijiet bit-temi. Allura l-affarijiet li għandhom x'aqsmu mal-armerija qegħdin hawnhekk. U jkunu ta' perjodi differenti nimmaġinaw. Perjodi differenti hawnhekk li hawn ġifieri għandek minn xwabel, għandek anki armar sħiħ tal-isu Kavallini. Biex ngħidlek vera ta' żmien l-assedju, prototype tiegħu biex ngħidlek, għandna xi ħaġa li hija Persian ukoll, għandek minn Persja. Dan tal-ima perjodu hu? Il-Kulatkad huwa tal-seklu 19 biwet u ieħor dak iż-żminijiet.
Dibla dubju l-kċina u ġvera. Il-kċina però m'għandi xejn nofrilek. Le, ma vera. Laqqas naqra loqma ħobs jew xejn. Le, però affarijiet li jimlewk xorta waħda, x'tanta affarijiet interessanti. Hawnhekk għandna u l-kollezzjoni ta' affarijiet tar-ram u affarijiet li għandhom x'jaqsmu mal-kċina. Ma forsi xi ħaġa li ma tantx innotaw in-nies huwa proprju fejn għandna l-kantina fejn kienu jpoġġu l-imbejjed u l-affarijiet u l-temperatura naturalment tkun kiesħa. Tkiesħa. U meta jkollna xi attività fil-fatt nużawha wkoll b'dak il-mod. Pereżempju xi wine tasting jew jkollna xi attività. Ġifieri tużawha tista' tinfetaħ u tintuża. Anki konna ngħidu nużaw l-ispazji ġieli għamilna fuq l-istorja tal-ikel. Matul iż-żminijiet u għawek isiru seminars għawek stess. Allora inti tkun qed titgħallem imma f'ambjent propju tiegħu. Hemm il-forn hemmhekk u għandek il-forn antik, għandek hawnhekk għandek ukoll għandek il-fireplace. U fejn kienet fil-verità ma kienx hemm ġifieri jew forn jew fuq in-nar. Ġifieri dik kien ikun il-borma. Ifhimni u Olaf Gollchers kif qed ngħidu kien iħobb ħafna affarijiet l-istorja. Allura hemm affarijiet li kien jużhom ta' kuljum u hemm affarijiet oħra li kollezzjoni. Fimtek. Allura eżatt kif imma borhom ma kienux nieqsin u taġnijiet milli qed nara. Dejjem jikkollezzjona però borma interessanti li qiegħda mwaħla ftit floli u dina hija borma illi hija msewwija. U tagħti wkoll kif kien fi żmien meta kien jiġi l-landir fit-triq u jisaqsi lin-nies hemm xi ħaġa tixwija u kulħadd jiġi u jsewwilu il-landir kien isewwilhom. Kienu apparti mħabba ekonomija, però ara kemm kienu jirriċiklaw, kienu jdumu jużawhom l-affarijiet. U naħseb li għandna x'nitalmu wkoll naqra mill-passat. Interessanti. Ara tallimt mela dan kien jintuża biex tqaxxar il-leħja, qed tarawha fejn kien joqgħod hekk lon u kienu jqaxxuru l-leħja. U hawn xi oħra interessanti isma'. Dan kien il-hot water bottle ta' dak iż-żmien jitfawlu il-kowl ovvjament fih u mbagħad jidaħlu hekk biex isaħħan is-sodda. Mela, Olaf kien artist. Kien ipinġi, kien fi żmien isu l-1920 tardif dak iż-żmien, kien ipinġi ħafna l-Italja, xi hemmhekk kien joqgħod. Kellu grupp ta' ħbieb li huma artisti, kien jisimhom Konfraternita della Pipa, daw kollha kienu jpejpu, però kienu l-gost tagħhom li ipinġu, ħafna minnhom kienu artisti tajbin ukoll, u tallem ipinġi u kien immur ħafna barra fil-kampanja. Dawn huma pitturi li għamelu għadna kif irrestawrajnihom, fil-fatt tara anki il-kulur tagħhom kemmu seren u kollha nistgħu il-pipi bax kellu l-kollezzjoni kien ikun bil-pipa u dawn xi affarijiet tiegħu wkoll pereżempju. U dawn għandna l-kpiepel tiegħu u affarijiet oħra b'dawn huma id-diżinji li kien ipinġi. Din ovvjament hija kamra imsakra u protetta sew għaliex hawnhekk hawn ħafna fidda prezzjuża, fidda li qas tista' tikkwantifika kemm hi ta' valur u qed nieħu pjaċir nosserva xi biċċiet differenti li huma minn perjodu u minn pajjiżi differenti, anke minn fejn huma magħmulin. Caroline qalt li għandna mill-Franza, mill-Ġermanja u anke hawn fidda ta' Malta wkoll. Issa Clare, hawnhekk tilgħin l-ewwel solar, jiġifieri il-pjano nobile, dana imbena fil-seklu 15 u għandna wkoll jiġifieri dokumenti li juruna min ħadem fuqu ġifieri li id-dar kienet qiegħda tespandi. Naturalment il-kuluri anke tal-ħitan huma ta' kif kienu jkunu dak iż-żminijiet, allura għandek ċertu anke għal-għajnej joqogħdu tajjeb ħafna għandek dawn naturali. Apparti l-arloġġ tal-lira qed nara ħafna hawnhekk il-bastimenti u x-xenarji forsi tal-gwerer ta' perjodi meta kien hemm xi battalji. Hawnhekk hawn anki battalji li jikkommemoraw battalji ta' żmien il-kavallieri għalkemm saru iktar tard. Għandek ukoll xeni ta' bird's eye view
tal-port kbir, u anki l-Slalbergu u Bormla, ġifieri għandek ukoll barra l-valur fl-arti, għandek ukoll perspettiva li kienet għada daw ma kellhomx mfejjeraw minn daqshekk koli, ġinti qed tara ċatta, imma mbagħad l-artist qiegħed ipinġi qishu ġej minn fuq. In-nannu ta' Olaf Gollcher kien ġiesu f'nofs is-seklu 19 u Malta sar iħobb mara Maltija u żewwiġa, ġifieri hu kien Żvediż, iżżewweġ mara Maltija u hemmhekk li beda il-taħlit tal- Ma kontx naf, ġifieri oriġinarjament jiġifieri minn hemm beda t-taħlit. Ekku. Mela, din il-kamra għandha ħafna affarijiet żgħar li huma ta' preġju u l-iktar ħaġa prezzjuża, anzi fil-mużew kollu, proprju qiegħda ġod il-kamra li huwa orloġġ, l-arloġġ li kien magħmul minn arloġġar famuż ħafna, Robin, u li għandu speċjali li flok għandu 12 sija għandu 10 sigħat. Qatt ma smajtha di. Din ma ġiex inventata għal xejn, fi żmien ir-Rivoluzzjoni Franċiża kienu diġà anke qabel qegħdin jippruvaw jaraw kif se jneħħu il-kalendarju Gregorjan u jagħmlu kollox metriku. Kollox allura għandek l-10 sigħat, 10 tiem, kollox fuq 10. Ma rnexxilhomx. Darba Franċiżi ma rnexxilhomx. Id-dinja f'seba' tiem. Kif tista' tgħidlu Franċiż? Hu paċenzja, mhux ħana noħolqu għafax. Imma insomma, din ma rnexxilhomx il-Franċiżi. Allura, iva, dak huwa preġġjat ħafna, ftita u bħalu fid-dinja, għaliex ma kienx hawn iktar użu tagħhom għamel ftit perjodu jintuża darra ċara wis probabbli ma kienx hemm iktar min iżommu, imma Malta għandna wieħed. Mela, Claire, l-ewwel rajna l-fidet u inti innotajt xini. Dak ix-xini għandna 3 minnu u dak kien jitpoġġa propju fir-ras tal-mejda fejn se jkollok l-iktar persuna importanti mistiedna. Kien xi ħaġa li jingħata biss lir-rejiet, duka, nista' ċertu livell fis-soċjetà, imbagħad beda jingħata wkoll iktar bħala rigal. U da jgħidulu nef, hija kelma antika Franċiża li tfisser xini. Il-preġu tiegħu huwa l-ewwel nett huwa xi ħaġa dekorattiva ħafna fuq il-mejda. Għandek il-valur li huwa bil-fidda, għandek il-valur artistiku għax għandek id-dettalji ħbula, ankra pereżempju, n-nies għandek ħafna dettalji ħelwin, u għandu funzjoni. Għax huwa fuq ir-roti u kien ikollu ġo fih ishom kxaxen żgħar fej kollok melħ, wawar u tista' tgħaddih il-taħdejk. Ġieri għandu funzjoni ħelwa ħafna wkoll. Daw Claire qed nilbishom mhux għax qed inħoss il-bart, mhux għax qed nħoggos li qed nilbishom. Imma meta mmissu ċertu affarijiet nippruvaw kemm jista' jkun neħdu ħsiebhom għax dawn huma parti mill-wirt li għandu il-mużew. Mela, dina meta tara taħsibha li hija sempliċement isu bħal senduq biex ngħidlek, jew fejn titpoġġi xi affarijiet. Huwa aktar minn hekk, dina hija skrivanija illi kienet tiġi mexxija minn posta l-ieħor, ġerment kien ikollha dina mhux is-saqaj tagħha, imma kien ikollha mejda fuq ix-toqgħod u tidħol eżatt biex meta toħodha minn posta li ħarmot speċjali f'xi vapuri jistgħu jkollok l-iskrivanija tiegħek u toħodha minn pajjiż għal ieħor. Ġifieri hija portable biex ngħidlek, portable des. Iva, kollox għadu autentiku, ġifieri ta' żmien dan huwa kollox oriġinali u din jgħidula Vegwenio, ġifieri dana kienet biċċa mara illi oriġinat fi Spanja. Hawnhekk qed innagħmlu ftit support sempliċiment biex dana nkunu nistgħu niftuha. U dina kienet tinfetaħ. U mbagħad fiha tara wkoll għandek diversi kxaxen ta' daqsijiet differenti
Litri. Anki font, allora kien ikollok ħafna affarijiet li tista' tqiegħdhom f'dawn il-kxaxen differenti. Kienu wkoll ikollok postijiet fejn huma sigriti, ġej ikollok xi ħaġa li ma tantx titturija, kien ikun hemm anki kxaxen fuq in-naħa ta' wara. Xi ġmiel, istampat tiġi dar bħal din fuq is-sur tal-imdina tgawdi l-veduta. Unsertajna ġurnata sabiħa wkoll. Ħafna xi ġmiel. Fil-fatt din hija l-iktar parti għolja tal-imdina fejn tista' tara parti sew ta' Malta taħtek hawnhekk u aħna wkoll komplejna nżidu biex anke nirreplikaw l-ambjent li hawn madwarna. Għamilna ġnien żgħir fuq il-bejt u ġnien illi intuża teknika moderna ħafna illi sempliċiment dawn huma qeshom imħadet li għandhom sostanzi biżejjed fihom li tista' tiżra u żrajna affarijiet li huma indiġeni u mediterranji biex ikun qed jgħin ukoll l-ambjent tal-madwar. Dan huwa roof garden u xek. U jattira wkoll Clare ħafna naħal illi tgħin fil-ekosistem ta' Malta.